Semmejt il-power station tal-BWSC. L-oppożizzjoni qiegħda tgħid li sa Marzu li ġej il-Gvern se jkun iffranka 64 miljun euro fi fuel għal power station ġdid. Tikkonferma dan jew le? Il-power station li kienu jaħdmu qabel kienu l-power station tal-Marsa li kienet power station ineffiċenti ħafna. Bil-BWSC se jkun hemm ċertu ifrankar fl-ispiża ta' ġenerazzjoni, però bil-BWSC xorta waħda l-elementa dis-sena se titlef l-elementa iktar minn 45 miljun euro. Ministru, qed nirġa' nagħmellek il-mistoqsija ċara. Qed jisma'na kulħadd. Kemm ħadkun iffrankat sa Marzu li ġej mill-power station tal-BWSC? Vera 64 miljun bħalma qiegħda tgħid l-oppożizzjoni jew le? Iwa jew le? L-oppożizzjoni mix-xahar mill-perjodu sal-perjodu qed nitkellem. L-istan jgħid huwa l-BWSC bdiet taħdem f'Diċembru. Sal-aħħar ta' Diċembru aħna nħorġu rapport kemm frankajna flus li nista' ngħidlek it-target bħalissa bil-BWSC operation huwa li l-Enemata titlef 45 miljun euro. Fuq il-mistoqsijiet fuq ix-xogħol fuq il-mara tiegħi, please irreferu l-mistoqsijiet il-Malt Enterprise għax hi essentially engaged mill-Malt Enterprise. Ġifieri ma tafx inti jekk għandix uffiċċju minn fejn topera jew qed topera mid-dar. Fuq dal-mistoqsijiet jekk jogħġbok irreferi l-Malt Enterprise. Thank you.